Meta nieda l-kampanja tiegħu għall-kap tal-Partit Nazzjonalista fid-daħla tal-istamperija, il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi gdeb dwaru. Il-ħamis fil-għaxija u dieħel għall-laqgħa tal-Eżekuttiv, Jason Azzopardi prova jagħti x'jifhem li kien Adrian Delija li żamm milli jiġi ppubblikat ir-rapport ta' due diligence fuq iż-żewġ kandidati għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Min qed iżomm milli jiġi ppubblikat ir-rapport ta' due diligence? Nasafu ovvju minn qiegħed skużani, nasafu ovvju s-sekk il-bambini rrid fil-laqgħa tal-eżekuttiv tiġi riżolta wkoll. Adrian Delija meta tgħidu ovvju? Grazzi ħafna, lili tajjeb. Adrian Delija mill-ewwel prova jevita l-mistoqsija, iżda mbagħad qal li Jason Azzopardi gideb. Saqsejtni, sorry, nikolla x'insejt. Jekk xi ħadd li qal illi jien ma rridx nippubblika r-rapport gidibx jew le. Gideb. Min qal li jien ma rridx nippubblika r-rapport gideb. Tul il-konferenza tal-aħbarijiet spikkaw il-battuti lejn Bernard Grech u l-fazzjoni Busuttil li ma tridux jerġa' jitla' kap. Wara li l-biċċa l-kbira tad-deputati nazzjonalisti sfiduċjaw 4 darbiet, Adrian Delija qal li issa qalulu lesti jaħdmu miegħu. Jien kellimt diġà il-ħafna mid-deputati tagħna. Il-biċċa l-kbira minnhom disposti li jibqgħu isservu lill-Partit Nazzjonalista ikun hemm min ikun hemm kap. F'botta oħra lejn dawk li qed jappoġġjaw lil Bernard Grech, Delija qal li issa jiddependi minn dawk ir-ribelli li ma jkunux iridu jservu taħtu. Naħseb ma jkunx irid, ma jkunx nuqqas tal-partit, ma jkunx nuqqas tal-kap ikun min ikun, imma jkun in-nuqqas ta' dak id-deputat li jażel l-interessi tiegħu l-ewwel u mhux l-interessi tal-partit, tal-politika u tal-pajjiż.